ċempel wieħed seba' tnejn jekk tħossok waħdek iżolati jew sempliċement tixtieq tgħid kelma. Il-Gvern jidha helpline ġdid kontra s-solitudni li forsi f'dan il-perjodu ta' żmien li għaddejjin minnu ikun hawn min iħossu waħdu jew sempliċement jixtieq jibqa' f'kuntatt ma' xi ħadd. Waqt konferenza tal-aħbarijiet virtwali l-Ministru għas-Solidarità Soċjali Michael Falzon flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis nieħdu din il-linja ta' Wens li se tinfetaħ fis-sigħat bikrin tas-Sibt. Il-helpline se jkun miftuħ 24 siegħa kuljum il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS. Numru ta' professjonisti se jkunu fuq in-naħa l-oħra tat-telefonata jisimgħu u jagħtu pariri lil dawk li jħossuhom waħedhom anke f'dan iż-żmien ta' sfida minħabba l-imxija tal-Coronavirus. Il-Ministru Michael Falzon sostna li l-Gvern huwa konxju li minn barra problemi b'rabta mas-saħħa fiżika se niltaqgħu wkoll ma' sfidi mentali bħall-anzjetà u depressjoni. Dan huwa servizz fejn nofru kumpanija lin-nies u fejn verament qed nuru li aħna Ministeru u Gvern illi kapaċi nagħmlu reaching out lin-nies hemm barra u ngħinu kull fejn nistgħu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis appella lil dawk l-aktar vulnerabbli biex ikomplu jirrikorru għal kull tip ta' għajnuna. Ejja flimkien ħa napprezzawha, però flimkien se noħorġu minn din l-isfida. Daw il-miżuri kollha li qegħdin nagħmluhom biex noħorġu minnha. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti u terapista tal-familja Charles Azzopardi li jmexxu l-Istitut għat-terapija tal-familja f'Malta. Saħuni dan huwa servizz psikoloġiku li qed jingħata biex tinżamm is-saħħa mentali f'dawn il-momenti. L-għana ħari huwa li kemm jista' jkun ħadd ma jbagħati mis-solitudni li hija pjaga soċjali anke mhux waqt dawn iż-żminijiet fejn il-virus firet minn xulxin bosta nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.